F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura magħna hawnhekk jekk tippermettuli nixtieq nirringrazzja lill-sponsors kollha li jenuna sabiex il-programm tagħna naturalment ikun jista' jasal fi djarkom. B'mod partikolari anke l-sponsors illi jenu lili personali biex nkun nista' nidher komda quddiem it-telespettaturi tagħna. U kif għattilkom fl-introduzzjoni ingħaqad magħna Kane Said li huwa manager għall komunikazzjoni fih dan il-Fondazzjoni Lob Responsabbli. Miegħu fil-fatt illum ħan niddiskutu messaġġ li rċevejna minn xi ħadd mit-telespettaturi tagħna. Kif aħna Kane? Nisab tajjeb, insellimlek Angela, nsellem lit-tim kollu wara Iskata u nsellem lit-telespettaturi kollha. Aħna l-istess nirreċiprokaw u ngħidulek grazzi anki tas-sapporti li tagħti lilna ta' Iskata li tiġi u taqsam dan l-għarfien kollu waqt il-programm tagħna. U nemmen li qed joħroġ ftit ġid minn dak li qegħdin niddiskutu illa għaliex għandi dan l-SMS nixtieq li naqrah dan il-messaġġ ħalli anki t-telespettaturi tagħna jirrealizzaw sfortunatament anki il-problemi li għaddu minnhom ċertu telespettaturi tagħna u dan grazzi anki għal Lob Responsabbli il-Fondazzjoni kemm qed isir ġid għal madwar ma' dawn it-telespettaturi tagħna. Jiena inħsatt x'inrajtu dan il-messaġġ il-bieraħ ngħidlek il-verità illa għaliex għandna telespettatriċi għallinna li għaddejja minn riperkussjonijiet tal-lob tal-azzard eċċessiv. Prattikament għallinna din il-persuna tilfet kemm l-intrapriża li hija kellha kif ukoll ir-relazzjoni ta' mħabba li kienet għaddejja minnha. Bdiet tissellef il-flus mingħand membri tal-familja imbagħad mingħand persuni barranin u bekk waqgħet fil-pjaga ta' l-użura fejn issa qiegħda issiba diffiċli biex tħallas lura dak kollu li huwa dovut. Din il-persuna qiegħda ssellimlek Sur Said u tinkoraġġixxi lil min għandu id-delizzju tal-lob tal-azzard sabiex jimxi fuq l-għarfien illi inti dejjem taqsam magħna hawnhekk ta' Iskata illa għaliex ir-riperkussjonijiet għalinna huma vera koroħ u nista' nimmaġina ġifieri min jaf minn xi għaddejja din il-persuna. Iva, moment diffiċli, Angela, il-pjaga tal-użura hija pjaga soċjali li tajjeb li nitkellmu fuqha. U importanti li nevitawha. Ikollna każijiet fejn kif smajna tajjeb ħafna ikollna persuni li tant jaqgħu fix-xifer tal-abiss, tal-lob tal-reperkussjonijiet li jġibu magħhom il-lob tal-azzard mhux kontrollat ġifieri meta inti għandek persuna qed tilab b'mod eċċessiv mingħajr ebda kontroll finanzjarju u mingħajr ebda kontroll ta' ħin. Iva, hija realtà, hija pjaga soċjali għandek persuni li jitolbu flus lil raba tagħhom fis-sfond ta' gideb sfortunatament dejjem bit-tama Angela li ġibu dawk il-flus kollha li tilfu lura jaljenaw ruhom permezz tal-ħolm ta' dik il-famuża rebħa kbira u sfortunatament normalment persuni l-ewwel jitolbu l-flus mill-raba tagħhom imbagħad imorru għal persuni esterni u meta tmur fuq persuna esterna u s-saqsija għal-flus l-ewwel ħaġa misa biha xejn u t-tieni ħaġa perikoluża immens. Illum il-ġurnata tajjeb li ninformaw ruħna persuni iselfu l-flus b'interessi għoljin, Angela, interessi li laħqu 30% meta il-limitu permessibbli huwa ta' 8%, ġifieri irridu nżommu kollox taħt f'kunċett ġifieri importanti li kemm jista' jkun kull meta nilagħbu l-attività tal-lob tal-azzard nattwaw din l-attività nattwawha b'responsabbiltà, nattwawha b'limitu, nattwawha taħt kontroll. Għaliex jekk niżgarraw u niżgarraw b'mod regolari iva il-problemi kollha
li ġib magħha l-użura jista' jagħti l-każ li l-użura tiġi tħabbatlek wara l-bieb tiegħek ukoll. Jiġifieri kulħadd huwa bniedem uman u kulħadd kapaċi jiżbalja. Aħna qed insemmu l-użura, però il-vizzju tal-logħob iġib ħafna problemi miegħu wkoll kienu. Iva, ara, qed jiġini każ f'moħħi partikolari fejn saħansitra l-użura tiġi maħluqa kreata mill-persuna stess, mill-ivvizzjat stess. Immurant ħbieb tiegħu, immurant persuni esterni, jitlob il-flus tini 1000 euro u fit-3 xhur inti jomlok lura 1500 pereżempju. Ġifieri dik l-użura tinħoloq mill-ivvizzjat stess imma mhux biss. Flok immurant persuna A, immurant persuna B, immurant persuna C, jissellef minnant 3 persuni li huma biex wieħed iħallas il-ieħor. Ġifieri dawn huma kollha każijiet reali ta' sitwazzjonijiet ta' użura sfortunatament. F'dan il-messaġġ li irċevejna qisu katina ta' sitwazzjonijiet illi rajna u qisha waħda torbot mal-oħra ma iżjed gravi minn oħra. Ekku, il-katina teżisti, anke bejn il-vizzji importanti li ngħiduha. Persuna nsibu każijiet fejn persuna jkollha l-vizzju tas-sustanza, ta' droga li mbagħad tibda taqta' ftit mis-sustanza u tkompli fuq il-logħob tal-azzard. Jiġifieri iva l-katina teżisti. Importanti li nżommu f'moħħna wkoll kif qed aċċennajt tajjeb ħafna inti li l-problemi huma varji. Inti għandek problemi finanzjarji li l-użura tinkorpora parti minn dik il-problema, self ta' flus fejn il-persuna ma jkollux lanqas biex jixtri l-affarijiet essenzjali għalih innifsu u inqas għal maħbubin tiegħu. Għandek problemi mentali, għandek problemi emozjonali, nibqa' ngħidha nuqqas ta' attenzjoni fuq il-post tax-xogħol, tant kemm tkun intwikibt b'dan il-vizzju. U inti titiżżomm f'moħħok li barra l-problemi finanzjarji, mentali u emozjonali, inti wkoll għandek il-problemi soċjali wkoll. Importanti li nżommu da kollu f'moħħna, Angela, meta natwaw l-attività. U ma ninsewx ukoll anki għax inti semmejt il-maħbubin. Fil-każ li irċevejna llum dan anki l-maħbubin tiegħu tilef għal fatt li għalinna tlift kollox l-intrapriża illi ir-relazzjonijiet ta' mħabba illi kellu għaddejjin, ġifieri li inti bniedem meta jitlef kollox ma jibqalu xejn. Ġifieri da kellu intrapriża li kienet tiegħu, kellu l-maħbubin tiegħu, ġifieri u spiċċa waħdu f'sitwazzjoni bħal din. Ekku, u normalment Angela l-persuna jinduna li issa daqshekk issa jiena qiegħed fix-xifer u jiena għandi bżonn is-support. Sfortunatament persuna tinduna li għandha bżonn lajnuna meta jkun tard wisq, Angela. Sfortunatament. Meta jintilfu l-businesses, meta jintilfu relazzjonijiet, allu importanti immens l-għarfien. Importanti immens li noħorġu hemm barra, nitkellmu fuq dawn l-affarijiet, nitkellmu fuq il-pożittiv u l-gost li tagħti l-attività tal-logħob tal-azzard u nitkellmu wkoll fir-rigward tan-negattiv, ir-reperkussjonijiet. Isma' jekk jiena niżgarra ta' darba waqgħet id-dinja le, imma jekk jien qed niżgarra ta' kull darba li qed nilgħab il-logħob tal-azzard. Isma' ir-reperkussjonijiet jistgħu jkunu hekk u hekk. Tajjeb nżommu kollox taħt lenti, nżommu il-familjari tagħna, Angela, f'moħħna, nitkellmu, nżommu l-komunikazzjoni miftuħa, speċjalment mal-membri tal-familja. Aktar ma nikdbu, Angela, aktar ma nivvintaw stejjer biex naħbu l-azzjonijiet tagħna, aktar tiswina ħar. ċaġa oħra li forsi nixtieq li niftaħ anke f'din id-diskussjoni tagħna il-kunċett tal-logħob responsabbli għaliex inti qed tgħidilna isma' mhux taqta' kollox u ma tilab xejn, imma irab b'responsabbiltà. Sewa. Ara, irridu nżommu f'moħħna wkoll, Angela, li hemm barra hemm ħafna nies
li jatwaw il-lob tal-azzard, għandhom id-delizzju tal-lob tal-azzard, issa jekkux mort darba darbtejn fix-xahar il-kazino, jekk ma mortx darba darbtejn fix-xahar it-tombla ma' sħabek. Jekk inti tkun id-daret tisfieħ u tgħid isma' ġejja attività sportiva u jiena nilab online. Ġifieri ir-riskju dejjem hemm, importanti li ngħidu, imma riskju għandu jkun ikkontrollat. Bħal kull attività li aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Importanti li dejjem ngħidha bilanċ Anġela. Inti għandek il-pożittiv, għandek il-negattiv, għandek l-affarijiet li tajjeb li segwihom. Nixtieq ngħid din ukoll Anġela li anke min ikun għaddej tajjeb waqt il-lob tal-azzard għandu jisaqsi lilu nnifsu ċertu mistoqsijiet. Dan ix-xahar huwa x-xahar dedikat għal responsible gambling, għall-lob tal-azzard responsabbli, għarfien, support, etc. Importanti li anke jekk maħniex ivvizzjati insaqsu lilna nfusna ċertu affarijiet u nimxu l-qoddim speċjalment jekk ikollna bżonn is-support. Inti qed tissemmi kelma b'saħħitha ħafna s-support, kemm importanti s-support tan-nies tal-madwar. Illa li sfortunatament naħseb meta ikun hemm sitwazzjoni, il-persuna li ikollha il-problema laqas tirrealizza li tkun daħlet fi problema, jibdew jindunaw forsi n-nies tal-madwar. Ekku, jitlu ħafna affarijiet, Anġela, tidħol mistħija, tidħol ċertu xi kultant gburija li jiena li ma misnix wasalt f'dal-istat u ma naċċettawx ir-realtà. Ninnegaw, insibu pereżempju ommijiet u ġenituri anzjani li jkunu bil-mod il-mod daħlu fil-vizzju u jibqgħu jinnegaw sal-aħħar. Saħansitra jispiċċaw jitolbu l-flus minn sħabhom jew saħansitra anke minn nepotijiet tagħhom. Anġela, inżommu kollox taħt kuntest, impoġġu bil-qiegħda nitkellmu jekk persuna żbaljat ta' darba kapaċi, iva, anke darbtejn kapaċi tmur lura mill-iżbal tagħha. Sfortunatament meta ir-responsabilità tintilef, il-reperkussjonijiet jiżdiedu u l-eċċessività tkompli tiżdied, hemmhekk irridu naċċettaw ma' nfusna kif dejjem nirrepeti li isma' qiegħed f'saram u għandi bżonn is-support. Is-support dejjem ngħid Anġela, il-soċjetà tipprovdih, setqa Caritas, Fondazzjoni Lob Responsabbli, Klugsfall Foundation ukoll. Jiġifieri tajjeb li nkunu nafu, nkunu marfin fuq dawn l-entitajiet kollha li joffru s-support u nużawhom, Anġela, nużawhom importanti. Sfortunatament min ikollu l-problema kultant ma jaċċettax għax semmejt anti is-sense of denial. X'għandu jagħmel forsi il-persuna tal-madwar li jkun jaf li hemm problema imma ma jkun jista' jagħmel xejn dwarha? Sitwazzjoni antipatika ħafna għaliex jekk jiena ħanitkellem għalija il-mara tiegħi qed ninduna li għandha traces ta' addiction, jiena nista' niġbed kemm niġbed l-attenzjoni ad eternum imma il-persuna trid taċċetta li isma' le mhux fair fuq il-maħbubin tiegħi, jiena għandi bżonn is-support u rrid infittex is-support. Allura importanti li il-persuni tal-madwar iżommu il-kalma, naf li diffiċli, iżommu saqajhom mal-art, jużaw moħħhom, speċjalment fejn għandek persuni tal-madwar għaddejjem il-vizzju, ma nħalluhom jieħdu ħsieb il-finanzi tal-familja pereżempju, nieħdu ħsieb aħna, nagħmlu money management importanti Anġela ħafna, mhux fir-rigward tal-vizzju biss, imma fir-rigward ta' kollox f'ħajjitna, nagħmlu money management, time management, nitkellmu u kemm jista' jkun fejn inkunu qegħdin darna mal-ħajt infittxu s-support. Wasalna biex nikkonkludu għax sarilna l-ħin. 1777 huwa n-numru tat-telefon fejn wieħed jista' jġempel biex naturalment hemmhekk issibu s-support li qed jirreferi għaliha anki Kejn u naturalment hemmhekk nies professjonisti li jkunu jistgħu jigwidawkom. Qabel ma nikkonkludu, x'inhu l-messaġġ li tgħaddi lil min bagħtilna dak l-SMS anki bħala kliem ta' kuraġġ u faħrek u qed jgħidilna tagħni l-impressjoni li qiegħed hemm jarana jsegwina. X'inhu l-messaġġ li tixtieq tgħaddilu? Taqtax qalbek
illum il-ġurnata s-servizzi qegħdin hemmhekk, il-Caritas toffi servizzi tajbin ħafna ta' użura, ċemplinna fuq il-1777 u tibżax niddiriġuk minn hemmhekk. Id-dawl fl-aħħar tal-mina dejjem qiegħed hemm u importanti li nkunu fiduċjużi magħna nfusna speċjalment biex nilħqu dak id-dawl. Nirringrazzjak kien prosit, grazzi anki ta' dan il-kliem li tgħaddi lit-telespettaturi tagħna u jekk intom tkunu tafu b'xi ħadd illi litteralment jew vera għandu problema kif qalilna kien hemm l-għajnuna ċemplu 1777 u jkun jistgħu jigwidawkom minn hemmhekk. Nawguralek il-komplement tal-ġimgħa tajba.